Matul din is-sena pajizna raw kol-ħidma minn infrastructure multa li ma qatet u li kompliet telefa l-infrastruttura li għandu pajizna u li tintuża mill-pubbliku ta' kuljum li l-in mill proġett infrastrutturali ġodda ma naqsu ukoll dawk ta' monotenzjoni li l-kolu manti jizibi biex jassiguraw li l-infrastruttura ta' pajizna tibqa wahda tal livelloli u li ta' għandil htiġijiet ta' kol min jam l minna. F'dan il-reguard infrastructure Malta, kompleta dejja diversi proġetti li jaqgħu taħt il-din il-kategorija u biex dawn joħol u l-inqas asimpat fuq in-netwerk infrastrutturali ta' pajjiżna, din l-Aġenzija ħadet ħsieb li x-xogħlijiet saħansitra jsiru matul il-lejl l tal-pubbliku jista' jkun ikun, ikun weħed minimum. Din l-Aġenzija Governativa għalek imbarkat fuq programm intensiv ta' manutenzjoni li ra' xol varju fuq 11 il-triq differenti fostom parti minn triq l-infetti fl-Imdina, parti mit tela ta' Selmune, parti minn triq Dunkan f'Birkirkara, parti minn triq Burmarrat, parti minn triq Franġisk Pizani fil-Mosta, parti minn triq tal-Barrani u parti minn Vial il-21 ta' Settembru in-Naxar li l-koll ġew konklużi dan l-istazzjon żar il-lanta xogħol fin-naxxar fejn tkellem mal-kap eżekuttiv ta' infrastructur molta' Evan Falzon. fil fat fl-isfond ta' makkinarju u šol, ma l ħaddiema tal-kuntratturi li bdew jagħmlu dan ix-xogħol kif ħidmiet simili u mammirati għal toru arterjali u distributori bdin tkun ir-raġuni primarja għaliex ix xol ma jsirx matul il-ġurnata. Ovjament nevitaw li dan it toru li normalment ikunu attivi matul il-ħin tal-ġurnata, namlu interventi ta' manutenzjoni

Falzon kompla jispiega li binatura tal-manutenzjoni u bekk it-toroq mumiex qed jinbnew mill-ġdid jingħata lok li x-xogħlijiet isiru biss f'dawn il-ħinijiet fissijat fejn it torroq ikunu attiv matul il-ġurnata jibqaw jintużaw b'mod normali. Għalek dawn ix-xogħlijiet huma meqjusa bħala superfiċjali għax l-oħrajn jevitaw milli ssir aktar ħsara jew jilqgħu għal ħsara potenzjali. Ħafna mill-interventi jkunu interventi fuq il-wiċċ li nkunu nistgħu nevitaw iżjed ħsara اللي بَدْكَ بعد كنا سعرك يكون لبزون انترفنتي في الفونت اللي يتاولو الهين Dan ifisser li dawn xolijiet jisalfa gwardjaw il-proġett oriġinali u fuq medda ta' zmin saħan sidra jisarfu fi gwadan, għax meta sir il-manutenzjoni neċessarja ma' jkunx jemżon ta' interventi komplessi. Bek fil waqt li jkun imħares il-proġett oriġinali, il-publiku ma' jkunx suġġet l-inkonvenienti fit-tuli, izda għal xolijiet li jkunu iqsar fi zmin u ta' jenqas inkonvenient, b'mod partikolari fejn jitlu toru arterjali u distributori li madwarom jkunem numru ta' residenti fal il nota u koll li u naqsu l fiqm il-fondi allokati lokati l-Aġenzija li jista jkunu jistaw jiġu investiti f-xolijiet li jkunu meħtieġa. U il-remarka u kif l-esperti tal-Aġenzija li jmesċi jkunu u koll sensitivi meta jgħamlu dawni t-tibta xolijiet li għamont sostanzjali minnu jessir u għuqt il-xurta x-xitwa. Iżmin ta' meta n-intervjienu u determinat mill attività fin netwerk ta' t Fdan f l-attività bil-lejl matul il-ġimgħa matul il-lejl tkun l-inqas possibbli. Allora l inkonvenient fuq min juża t-toroq tagħna ikun l-inqas possibbli u jkun hemm koordinament mhux biss mal-kuntratturi tagħna ma', -ma entitajiet oħrajn biex naraw li l-interventi tagħna jsiru ikunu ta', ta success bl-inqas inkonvenient possibbli għal kemm il-maġġoranza ta' dawn ix-xogħlijiet li u mistenni li sal-aħħar ta' Jannar, ix-xogħlijiet fuq l-isliprow ta' bejn triq Mikel Anton Vassalli u Triq Henlikan Kanlejja u parti minn Triq Marina. Bek, sejkun jkun intemm il-programm tal-Aġenzija li b'kollox sejkun jkun manutenzjoni ta' madwar 7 km ta' toru arterjali u distributorji fin-netwerk lokali.